Aktar minn 100 żagħżugħ u żagħżugħa bid-Down syndrome jew diżabilità severa oħra mhux se jkollhom għalfejn jidhru quddiem il-bord mediku sabiex jirċievu l-assistenza tad-diżabilità severa. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Gvern hekk kif ġie spjegat li sa issa l-qraba ta' dawn il-persuni kellhom japplikaw mill-ġdid u jerġgħu jitilgħu quddiem il-bord minħabba li wliedhom ikunu għalqu 16-il sena. B'hekk din il-miżura ta' simplifikazzjoni se twassal għal inqas burokrazija u skariġ bla bżonn. Id-direttur fih dan id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali George Cremona spjega kif din il-miżura ta' simplifikazzjoni bdiet titħaddem minn Ġunju ta' din is-sena u ġew notifikati madwar 60 persuna li laħqu jew se jilħqu l-età ta' 16-il sena bejn Jannar li għadda u x-xahar iddieħel. Matul Awwissu se jiġu notifikati dawk eliġibbli taħt din il-miżura ta' simplifikazzjoni u li se jilħqu l-età ta' 16-il sena bejn Settembru u Diċembru li ġej. Dawn jgħoddu madwar 40 persuna. One News ħar reazzjoni ta' Joanne Sherry dwar din il-miżura persuna bid-Down syndrome. Hija weġa li ġenituri iridu jerġgħu dejjem jaffrontaw boards u boards meta nafu li din id-diżabilità mhux se tgħaddilhom jew mhux se jmorru aħjar. So inutli li ħajmorru quddiem board sempliċement biex jitlu biex jgħidulhom iva nafu li għandkom Down syndrome u nitlu l-barra. Allura nafu li din il-miżura ħadd intlaqa' tajjeb ħafna minn membri tagħna. Preżenti għal din il-konferenza l-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali, l-Familja u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon spjega kif din hija forma oħra ta' ġustizzja soċjali u li tagħti l-opportunità lil kulħadd jilħaq il-potenzjal tiegħu. Kemm iktar importanti li rnexxielna bħala żewġ ministeri naħdmu flimkien biex mhux biss nagħmlu l-benefiċċju ma nkunu ta' support anke emozjonalment, anke f'dak li hija simplifikazzjoni li fejn m'hemmx bżonn li jsir test mediku għal persuna għandu kundizzjoni għal ħajtu għaliex għandna ngħadduh minn dik l-esperjenza. Min-naħa tagħha l-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja Giulia Farrugia Portelli spjegat kif din il-miżura tant bżonn juża waslet wara konsultazzjoni tal-Gvern mal-imsieħba kollha fis-settur. Nemmnu li każijiet bħal dawn ta' simplifikazzjoni huma importanti biex nagħtu ħajja aħjar, ħajja mingħajr skossi u intoppi lil dawn il-persuni u l-familji tagħhom.